L-eks kap nazzjonalista ma kellux deputati oħrajn jappoġġjaw fil-kawża li fetaħ fuq il-ftehim ta' tliet sptarijiet. Delija kien waħdu fl-awla anki jekk fuq l-intervist online x-xandret nar il-ġimgħa li għadda Mareno Buġeja, Bernard Grech qal li kien se jattendi għas-seduta. Ma tħoss li l-Partit Nazzjonalista għandu formalment jippatronizza il-kawża li fetaħ Dr. Delija dwar l-isptarijiet, speċjalment issa li Dr. Delija m'għadux il-kap tal-partit? Għal dik hija kawża li fil-fatt feta huwa fil-vesti personali tiegħu u li jiena kont qed insegwi fil-fatt kont nitkellem anke miegħu dwarha u jkella jrid iva nkun qiegħed inkompli anke nsegwi miegħu u fil-fatt anke nhar it-tnejn se nkun qiegħed nattendi anke għall-kawża għas-seduta li għandu fil-kawża. Bernard Grech ma żamx kemmtu fil-fatt fil-jum tat-tnejn fl-awla ma dehx. Intant fi tmiem is-seduta inserta ħareġ Jason Azzopardi mill-Qorti u barra kien hemm grupp ta' nies tal-fazzjoni Adrian Delija. Kif ħareġ Jason Azzopardi spikka jgħid kontra Azzopardi li qed il-Qorti ma' Delija fuq allegazzjonijiet li saru. Minnaħa l-oħra x'ħin ħareġ Delija spikka ċ-ċabċib minn dawk in-nazzjonalisti ta' favurih. Jason Azzopardi kien fost l-ewnenin li ħadem biex tqaċċa Delija u minn floku laħaq Bernard Grech bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Fi kliem Jason Azzopardi, Bernard Grech dejjem għandu raġun. Bernard Grech dejjem għandu raġun.